L-istrajk ta' nhar il-ħamis ġie ordnat mit-taqsima servizzi tas-saħħa tal-Union ħaddiema Magħqudin illi fihom diversi professjonisti fosthom radiografi, fiżjoterapisti, podoloġisti, dental technologists u speech language therapists. Jean Paul Gauci, segretarju ta' taqsima tas-saħħa tal-UHM qal illi din l-azzjoni waslet wara li f'Marzu ta' sena ilu nbdew diskussjonijiet dwar it-titjib fil-kundizzjonijiet tax-xogħol. Il-UHM stenniet il-pożizzjoni tal-Gvern iżda din baqgħet ma waslet qatt. Iltqajna madwar xi 5 darbiet dis-sena, dejjem nerġgħu nfhmuhom is-sitwazzjoni u l-proposti tagħna, però sal-lum dejjem iweduna li ħajtuna l-kontraproposti u l-pożizzjoni tagħhom u qatt ma tawna. Jiġifieri fejn suppost il-pożizzjoni tingħata fi ftit żmien, darba ma ngħatatx u allura bil-forsi konna nipprexxejjaw b'mod ieħor. Il-UHM qed tgħid li nhar il-ħamis il-professjonisti se jingħataw numru ta' direttivi fosthom biex ma jużawx mezzi ta' komunikazzjoni, ma jagħmlux xogħol fil-komunità u ma jipproċessawx testijiet tal-livell tal-kolesterol u ma jarawx każijiet ġodda ta' outpatients. Il-Union qalet li każijiet ta' emerġenza jew ta' ħajja u mewt mhux se jkunu affettwati mill-istrajk u lesta illi twaqqa l-azzjonijiet jekk kemm il-darba jkollha l-pożizzjoni tad-Dipartiment tas-Saħħa bil-miktub.